Il-Gvern se jkun qed inidi skema ta' kumpens li se tagħmel tajjeb għad-danni li ġew sofruti kawża ta' tuħ fil-provvista tal-elettriku fl-aħħar jiem. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela kif kienet jindirizza lil ġurnalisti fil-Berġu ta' Kastilja. Fil-fatt waqt it-tweġibiet tiegħu il-Prim Ministru ġie mistoqsi dwar is-sitwazzjoni tal-provvista tal-elettriku madwar pajjiżna u kien hawn li ħabbar il-ħidma favur din l-iskema. Iva se tkun qed tinħoloq skema ta' kumpens speċifika dwar dan il-każ, jiġifieri inti għandek l-iskema tradizzjonali dik li titkellem dwar ħsarat fl-appliances, beyond dik dissa għal dan il-każ se nkunu qegħdin infasslu skema li tkun waħda speċifika li tittamel tajjeb għal min tilef perishables għall-argument minn kellu affarijiet ġewwa l-friġġ jew ġewwa l-freezer tiegħu, imma li tagħmel tajjeb ukoll l-inkonvenjent li sofra l-poplu. Sa dan it-tant il-Prim Ministru ringrazzja lil ħaddiema kollha responsabbli biex ireġgħu lura n-normali l-provvista tal-elettriku fil-lokalitajiet mill-qutin. Dak huma ħaddiema li nixtieq kont miegħi l-bieraħ f'nofs ta' lejl jagħmlu fis-sħana ġewwa trinka jagħmlu xogħol li huwa sensittiv ħafna. Verament nixtieq nirringrazzjahom mill-qalbi tad-dedikazzjoni tagħhom lejn il-pajjiż. Fil-fatt bejn il-lejl tal-ħamis u l-ġimgħa, Dr. Abela kien f'Ħalfar isegwi minn qrib il-ħidma minn inġinieri, tekniċi u ħaddiema oħrajn tal-Enel Malta fit-tiswijiet tal-cables. Preżenti mal-Prim Ministru kien hemm il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli u ġie spjegat lilhom il-ħidma li ssir. Fl-aħħar sigħat l-Enel Malta reġistrat domanda rekord ta' 624 megawatt. Dan b'riżultat ta' mewġa qawwija ta' sħana li tolqot l-Ewropa bil-qalba tal-Mediterran qed tkun deskritta bħala l-epiċentru ta' din il-heatwave. Il-Prim Ministru flimkien mal-Ministru Dalli jirringrazzjaw lil ħaddiema tal-Enel Malta li qed jaħdmu bla waqfien biex jissewwew il-ħsarat u jagħtu lura l-provvista tal-elettriku.